Qalbna ma'kom u l-isem tal-avveniment li se jittella s-sibt li ġej fil-Palazz tal-Gran Mastru l-Belt biex bih Malta turi li tibqa' temmen fil-paċi. Taħt id-direzzjoni artistika ta' Daniel Kawki u Janis Azzopardi, il-programm jinkludi wirja multidisciplinarja bisfin u strumenti tradizzjonali minn Benji Kakija, il-parteċipazzjoni tal-Palestinian Youth Group u xogħol artist lokali Michel Borg. Il-programm ħajkun jinkludi diversi artisti minn disċiplini differenti, fosthom Jolien Samhan li għandha l-familjari Palestinjani, però wkoll ħajkonna qari minn inizjament ta' awturi Palestinjani u ħajkonna wkoll esibizzjoni ta' René Rosinio illi dak kien l-uniku fotografu Malti li actually nexxielu jidħol ġo Gaza. Jolien Samhan, kantanta Maltija Palestinjana, qalet li avveniment bħal dan juri li l-Maltin għandhom qalbhom man-nies qed ibatu. Tkellmet ukoll dwar il-fatt li fl-aħħar sigħat Malta rikonoxxiet lill-Istat Palestinjan. Xi ħaġa sabiħa ħafna li bħalma semmejt fil-press conference nara ż-żewġ wirtijiet tiegħi jingħaqdu flimkien b'dan il-mod, però m'hemmx affarijiet biex tiċċelebra, fadal ħafna aktar x'isir, però kburija ħafna li qed nara l-Malta li tirrikonoxxi l-Palestina bħala stat indipendenti. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, Noel Zammit, qal li l-missjoni ta' Heritage Malta ili tissalvagwardja l-identità tagħna u qal li huwa għalhekk li se tiftaħ il-Palazz ta' Gran Mastru b'xejn għan-nies li attendu dan l-avveniment is-sibt li ġej. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli qal li l-arti u l-kultura huma għodda li jaqdu lil kurrazza. Dr. Dalli qal li fl-arti kulħadd għandu dritt jesprimi ruħu. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li l-Gvern ried jimmarka l-punt li Malta rikonoxxiet l-Istat Palestinjan. Spjega li dan mhux kunċert għax m'hemmx x'wieħed jiċċelebra b'dak li qed iseħħ fil-Vant Nofsani, imma b'dan l-avveniment qed tintuża l-arti u l-kultura li jġibu tama u kuntentizza. Temm jgħid li l-Gvern Malti jrid li Iżrael u l-Palestina jgħixu fil-paċi u l-prosperità u għalhekk is-soluzzjoni ta' żewġ stati.